Kul lawaddi. Jiprezenta Mark Azzopardi. Komplementa l-ġurnata tajba li kullħat Mark Azzopardi. nil akom għal-programmi hurt L-lum l-ewel mistieden ta' dill-liskeda l-ġdida. U bif pieċir. nil għamieħi ħabib antiken seħallina. ċinni fnażmin Robert Muzumeċi. Hello, Robert. Grazie, Mark. Tal. ċinni, ċinni. ċinni, ċinni, ċinni. ċinni, ċinni. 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 U naħseb inti wihet mill-ftit njese li għandhom daw il-zewċ. Kif taħdem li? Għaxħejn għabdit nil-għozħieċ. Għinti tisat perit, jikollok il-warrant ta' perit, jikollok il-warrant ta' avukat fl-istessin. Għal-mawallie ma għandhom warrant jinn nafta spizijar, per eżempju. Għarret. Jow, jow, ak-kuntant għandu warrant ta' avukat. Memxej, memxej fil-liġi li. liġi zomogleti, pratika, zewċ. Naturalment, fejn u għet ma jistax kun avukat u notar, per eżempju. Għax kun konflitt. Eżatt. U għalix fl-essenza tijaw, notar rrit ikun u għapablik public officer li li public office li huwa rrid ikun independent. Diġitek naturali għax inti bħala perit, ovvjament anke bil li kont tagħmel, kont ftit fil-legali, allura jiena meta inti li li qed tistudja l-avukat, jina rajta naturali l-biċċa tax ma rajtix xi ħaġa ta' barra minn il-verità li naħseb anke inti għandek esperjenza kont konsillier f'konsill lokali u taf l-interaction biex ngħidu hekk li bejn il-planning authority u l aspet legali. Ġifieri meta l-mument li tmiss l planning authority naturalment għandek l-aspett tekniku għaliex il-punta toqdem u u apparit li sottometti applikazzjoni ta' svilupp u għaperit li infine rriti konvinċi l-Planning Authority dak il-permess għal dak li għet jitlob. Pero l traġiet il-proċess, muħiċ sempliċi u jħed tekniku u għaproċess pjuttost komplikat li involvi ħafna konsiderazzjoni tu aspetti legali. kum kummiċ legali għalix il-mod kif il-polisi jiġu interpretati u applikati jekk huwiex legali minħabba drittijiet ta' terzi kif dawn jimpinġu fil-proċess. Jew kalla il-mod kif il-konsulenti esterni, il-konsaltis, il-pis tagħhom fil-flasjem fil, -fil flasjem tal deċiżjoni Malura inti għandek konverġenza bejn l-aspett tekniku, ġivri l-pjanti, il il-mod kif l-izvilup ser jiffunzjona u il-proċess biex tasal sa' deċizjoni ċertament il-proċess biex tasal sa' deġizjoni sija minn l-aspet proċedurali u anke mill l-aspet sostantiv dak huwa legali. U dikka kienet persli, li minn dejjem kont l umili ktar minn 25 sena pratika kważi ħana 30 sena pratika bħala perit. Kienet qabża naturali naħseb biex nislaf mill tiegħek, kienet naturali għal-territorju legali għaliex ma' żmien bdejt irrealizza li il-li fl-axar mill axar id deċizjoni fuq applikazzjoni hija deċizjoni ta' portata legali. ċertament fuq aspetti tekniċi.

minn du kien il programmi ta' diski. Għalli kien il programmi ta' diski, ġviri, ta' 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 niftakru iftakru għadin biċċa ta' xo, zar ma' jafu tal-lum. Ġviri ta' ta' meta' kelli 17, kont niftakar kienem program fuq Radio Malta 2, dak' Ma dux jismuwek. Radio Malta, leħ, ċoħi radio kienet in 93.7 FM. Eh, u koll embdejt. Nistan semmi radio Eh, u koll update, radio Malta taħten embdejt, jina ma 15. U fi fabri, kien u koll għas rajtu il-program, kiena għamel program booster. U l idea ta' dan il-program booster u għabix jiprofa jintroduċi fissu tal-radio nisġodda. U niftakar kont kont tħald f'dan il uh, speċi ta' competition u għajt bħajt bħajt bħat mort radio doħrajn kont namel television fil-bidunet uh, televisions ġew introdotti il-televisions privati ġew introdotti f min-design ġivri kont namel television Konna għamil radio u fl-istess kienu kol kont n-studja. Kon n-studja l-Università għal-perit dak-izmin, pero fil-moment li bat kelli l-warent ta' perit, tajt kompletament ċivriħax ħad-deċizjoni biex... Professjoniet għata kompletament mill-aspet tal-radio fejn jitħol l Kien Kienet diffiċli, għax per esempio, jena diffiċli. Immaġina jien, per eżempju, Marka Tsoppa din il avukat U jkolli naqta l-programmi tal radio jina għalija vera. l eħdlek, kont naħseb li s-sert kun diffiċ, kont nħobbu ħafna ħafna. Pero minnħares l-ura l-lum, ma nimmaġinaniġ niprezenta program ma ti prezenta, palma ti prezenta u d ġifri biss għalix l-lum għandix ideja kif taħdem il-sistema, ġifri il-sistema l kienet sistema bil Ni uh, quasi li just... l-istess adattat, ma se iktar ħafifa prattikament, Jena Je s sistema l-antika, ma nsoqos fuq radio Malta 2. Mm. l reklami kienu tapes, sot itta, la ħommek kollha l-istabbil cartridges. Je naq il, il disk in il long place long play mal-library. Esattament, in niftakar dik il sistema, fil fat in ma meta kont bi radio. Kont kun kolli playlist u niftakar il radio manager, kien iħalli li l-CDs, u il disk. U li bħal kompjuter. Jien kellina għaxokka il-ħak ta' malajr ġviri fil-li kont, jiena fil-li kont ta malta għedna me l-menzo kien jemdi sistema antikwata ormai il-li kien għada tintuża ta' kizmieni, ma l-lumna raw antikwata, lps u da' fil ġew cds fil-li fida' għu għahna bat għot mursazzjoni għor, ek l-lismeġ da' kizmieni l-bna bil-kompjuter. Ġviri. Jiena, jiena l-kompjuter ma' man l l-ħar l-ħatux u ma' CDs. Kienem zminu kol kienu jintużaw DABs, tiftakarhom um, il-cartridge, però kienet periodu zaħir. U min jaf kemm kelli diski jien kont inqabad kon, il-hard disk, jien niftakar nimmur bil-bagalja bis Ukol. Ir-radio ġifieri. Eżattament, eh, ġifieri llum nifhem mill-ftit li għal kemm insegwa ħafna Spotify. Uh, Inkluż dan il-programm in u podcast oħrajn. Um, Pero sistema eżattament nifem li bil-kompjuter, pero kif t Ma ta' bada kiko, ta' għun t-peri, ta' ra' kem ta' New ra' kem ta' ra' linju, dizinju. li l kien s-sidi fuq naħaw s-sidi fuq oħra, u għanki turntable fuq naħaw turntable fuq oħra, u bil-faders. Dik semmek wasalt. Ġara għara ma' mandi xideħ. Darba ba' kien nem persona partikolari italjana li jenan hobba ħafna li ġib taħdejk. Ufessin ġokar karbonaro mela. Mela, mela. Kont ġibtaħġin, kont maħħħin, mela, u kintu Serġu kont u l-programm. Dal-axħar s-sibċi r-ritrattin, għall-għum n-imkin, u s-sibċi r ma' maħħħin Serġu maħmbra. Maħmbra, ġat. Kont temn? Jina kont maħmbra, probabli jin r-ritratt. Possibilment. L-unika ħaġa li jina ġibt li l lambra għemma ma l-intervista multi li la jentom mux jien. Niftakar, niftakar pronunzajt id-dar. Ġvi jina bis-CVT ma għandix l-intervista jt-lambra għanġalini. Inti għandek, imma zomma, forzi kunem muħraj. Għammur nisimaw l-ewel kanzunetta tal-lum, bħatin komplu nitkelmu ma Robert Mozumieċib, għomana. Tkun lawati, jiprezenta Mark Azzopardi, Koblu nitkelmu ma Robert Mozumeċ, kon għan nitkelmu fuq il-mużika. Għan il-mużika, xorta bħajt hobba ħafna. ħafna. Nsegwi ħafna, ġifri l-jina mużika tal-jana nsegwi mod kontinu, t istratajt naturalment, il-xenarju bidel, bidel ħafna, għal-kem jina ġejm mill-lera tal-kantawduri bħal Lucio dalla u Franco Batiato, Antonello Venditti, De Gregori,

ogni volta però Notte prima dell'esame eh, al terba in sana proprio volta tu job ħafna. half night che cont cont ne il half night per un bat cantautori job hai mia io l'anto nella vendita anche anche combinazioni combinazioni ne prova la huwa roma fti ne prova Il... l-axħal dal dan il-tur li għan bħalissa kore jismu, fil-fat jgħati fakkar l-40 sena mill-album kore fejnem notte prima del-jazami, ċivore b'un n'amiko, 40 sena. ċivore b'un amiko sabiħa, flan. Il-sana l-oħra, dakka 1988. il sena l-oħra mort narax kellu tur ma Francesco de Gregori, nipreferiħu għadu, għankun onestu għakem de Gregori uġobni, pero nipreferiħu għadu. U għamlu xid-diski fl-mkinki. Għamlu yani. wahda. Għamlu t-tnejn. Għamlu t-tnejn għamlu. Ma nafxie għamlu xtaluċa d-dalla kanzone. Għamlu xaluċa d-dalla kanzone. Għamlu xaluċa d-dalla kanzone. Għamlu ġenerali. Francesco de, de Gregori de u koll tajja. Pavna per malta jisum matanċuwa. Dawk li għum affissati fuq italjani pali u pali kikunija fuħ il-Francesco de Gregori. Taf kif? Tajja. Il-Franco Battiato, asper id dak u Franco Battiato. Għal dak li għetti semawna Franco Batjato għad dak li kiteb ċentru di grafita permanent. Iktar popolari per għandu ħafna melodiji. Strambi li. Pero kreaturi Però Pero nifem għala Roberta, per esempio, għinti, jina għinti, nis kreativi. Allura, meta morru nisimol Franco Batjato, jisal mużika ti għaw Però, però il new, nisbħal mu kantawturi. b'ħalmu ma ultimo, per eżempju. Ta' jieb ħafn ultimo. Li għandu ħafna kanzunetti ti għaw s fil-program ta' sibt Malta li s-sess mux popolari ultimo bħalma ma nejdu. Ma nafxie kinti. Analiza, per Ma nafxie per eżempju. Ejwa, mella, mella. Ġivri, ma nafxie. Instagram l-ultimo. Jekk smajt l-verżjoni ta' Alfa ma Roberto Vecchioni, per eżempju. Dik ma smajt ix-mija. Da' ultimo, da' sajf ultimo kien jesmajt. Alfa tnajd, l Alfa ma.

O bdew waq fuqh-dingis, kollha t-fajletwers u għalihu jafju ritratti magħhom illu. Bl-story fuq Instagram u vera. Instagram, Instagram ma tanċina familjari miegħu tissem minn Instagram għandi account però ma ma mresent Italiani, mal-artisti Taljani jisom iktar jagħmlu fajte fuq Instagram u fuq Facebook. Perażemp semmejna l-Ambra, Ambra ma tixfrab bi Facebook. għabel kella l-Facebook u jien kont ngħidilha Instagram Fetħ Instagram u Facebook għalli tu automated li hu just minn Instagram. Għanki u l-real, tanki minna ra mill studenti per eżempju, l-studenti minn 23 l-isfel, l-iktar li huma. TikTok għum bati, jisom. TikTok għanki għanki Instagram, ġifri TikTok. Il-Facebook jisot il-ġenerazzjoni iktar. il-Facebook il iktar. Il-Facebook jisot il-ġenerazzjoni iktar. Il-Facebook jisot il-ġenerazzjoni iktar. Il-Facebook jisot il-ġenerazzjoni Il-Facebook jisot il-ġenerazzjoni iktar. Il-Facebook jisot U mbata għandekin n-nizbej o xin l għafna minnu mizu għafna Instagram, u mbata minn o xin l TikTok. TikTok n-użħa kol. Mazzar, Mazzar Net, u jena jidhuli, t-fallis skola jidhuli, because we saw your clip on TikTok of your radio program. Jina TikTok n-użħa l-podcast, f-sens ġili namel podcast naqbat suġġet legali. D-laħħqa għabat suġġetta servitu jitf, ċed-entalman k-tipu kol. U kelli intervju, imbat minn l-tleti samta fuq xi 30 uh, episodju osla episodju ta' kif is sibilin ma dal affarit kollha Maria Santa insib ta' insib ma mish... the profana time management u nid delega sa fejnista u in warrab dawk il deklativita illi jew ma nħossniex kom dun għamila. Jew Yow... nħoss li am... Xina l-ħin ta' nista' nam. Aha, aha. nista' Il-vantaċ naħseb jien. Dedika dak il-ħin mod iktar. Illi l-affarijiet illi ta' għamil inkluzi xol tijak u ma saċer ta' punt anki l-ħobbi tijak speċi. Ekku, ekku, lifestyle tiġi. Eżat. Għax jiena għak nispiega, jiena għak nispiega, jiena għal-fat l-umur l-iskola ma' t-fall. Orrejt, jiena pjaċir li ma jkolli xħin stretta xfissaj sajf xorta, ħadem ħafna drabi mid-daru xilimur l-skola xorta ma li marri xinqom fil-ħamsa un-nassa fil-ħod dik toħġobni tubifer imma l-b'ija jina anka l-daxxol ta' radio daxxam dirina njubi xir namlu għallura il ħilli joħodlok tiħo bieċir ta' amel l-oġġetim ħaġa l-vera top ta' amel mux li jinti s-furzat dal-ħsip għal xina xoll li bazikament l-lum fukajtu ħafna fis sens Jena xoħli tistatejt li nat il-pariri, fil-sens iktar pariri imsejjes fuq dak li knowledge li akkumulajt, knowledge li tal limtu mtu li li naħmel mod kostanti. Għalur jaxa ħaġa il-li tiġi parti mill istil taħajja. ħajja, ħajtija nir-riċerka, nistudja, U niprofa mbaħt dawk il-kunċetti eh, naplikom un interpretom għal beneficju ta' minandi għandi minandi u dim, għalix jina dal-akħar għatnaħ seftijt, veru, parir it-tieħ f ta' 5 minuti, 10 minuti. Pero dak il-ħin tista' tiħ f ta' 5 minuti jew 10, għalix inti Għaraj, kandek. Knowledge. 45 sena ta' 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 Da' kaj li ta' ġibu għal psikologu ta' tfal, Palma jinti t faċilment istan psikologu ta' tfal minn għarib da' problema, ta' f'ti. Ġaslu l-nika ħagġa li drobek biex jisti psikologu ta' tfal inti jinti t-ta' għameli snin l kolok t fil-kastana biex mur t Ma jiena meta ta' jina minuti, da' Taf jifġi fi l-esperienza importanti għank knowledge u laffajiet il tkun rajt u d-djemen. Kultanti ġibek forsi u għad-defett li dak li kun laqqas il-teħċan si spicċa u tantiċi paċ serjek. Il-li minni kun fi għend ma nasibx li tant. ċikultanti fi. Joħogost. Eħda kwaċ kansej għallu defett. Maċin tħakkum prefettati. Il-li għandi dejem niprofa naħden fuqa, ma ma n-stennis dak li jkun

analizi, analizi te nifsi specialment jekk xaħġa li li kum favorevoli dwari minix mlix xankun n nidġudi li n nifsi pero jek tegħi fuq difetti nistanajt li għandha ħafna f-sensu ti prova taħden fuqom ma tanċi man fil rizoluzzjoni id mod strutturati, ġivridin din l jinti fil-bidu taħs sena taħm għamil ma tanċi jena xiu li id-diletta, pero inżom f fejn nistaħal minu fil-fema għum li miljora u niprofa naħdem, naħdem fuqa. Jena naf, ġifdan kima kullet n-argumenta u niddefendi l-ġaħat, ġaħat ġa li nitkellam maħabib tijaj, jgħat flecting u nħabbat ħafna għat miħaw għalli xu jitkellam l-aspet ta' acting. Dajem, jisma, prova da zom il-pitch. Ġviri meta inti targumenta anke bħalissa qed nara biex naturali. L-inżomm il-frekwenza b'mod kważi monotonu, mhux monotonu, ma kważi kważi Għaliex il-moment li inti tibda tola bil-vuċi ħafna drabi dikja riflessjoni għaliex inti taħseb li inti sot f'dak li qed tajt, però il-majna se żuma ħafna. Allura anke f'dan wieħed mill-jekk difetti li jiena konxju ti għaw, li xikultant ma jtan argument da għajgħu. Mija naturali u koll, u għanki jgħan li minn. Per karakteristika ta' għana l-Mediterrani u koll, li għana meta argumentaw. Jina naħseb, per esempio, jina sħabi tal-Austria, meta kienu jara l-ewel darba li ġew Malta, xie naċletta ġil senilu, taw uħasbu li jemnejna t-ġildu taħt ta' d-dar ma ta' kena minn nismi li raħal id dawra u l jifirħu għaj minn karatteristika karakteristika ta' għana u kolli Ma' nemmen, Ġenwinament nemmen, li meta' messaċ t bi frekwenza kważi monotona. Jina bħal. Ma nafx jek ġiri xrajt. Li f'diskussjoni jint ma għandek għat. Speċan. Tajat. Diskussjoni bis, anki meta jena għandi xaħat ħajt deċir. Jena fil-ferf ma jdejja għanix lajat u l-istorbi fil-ferf. Ujva li għamu xaħat, għamu xaħat l-okkazjoni t-tajt. Ema meta t-diskussjoni. Meta għanti għat u d-dim magistrat, u mħallef, u bord tal-Planning Authority, u tribunal tal-Planning Authority. U jgħatem biex tamil il-punt t-tijak, tamil l-argument t-tijak naħseb il-mod kif. Il-perswazjoni. Dik li gwido te Marko di politics of persuasion. Ma nafxie kif t specifikament fuq. Il-perswazjoni li jinti kif t kellem kif t-ġipru għak. Ti perswad, mux blaja tu blistor. Bidan għapal ma t-fall, jena t-fall l-skola jidu li, għafna t-fall li li għaw kam shout at us and everyone obeys you. U dik ti ħafna, tifem? U naħseb li ikbar rebħa li tista' tagħmel miegħek innifsek. Mħiċa t-indrit salilek, t-itkelem f-termini ġenerali, huwa li inti jankim meta jinti provokat, u f-ħajti kolla l okkazjoniet fejn provokat, Ti prova z il-kul, Ti prova t-iprofa bl-istess frekwenza, bl-istess. Jinti t-iprofa u kolġi ġilim? Jina t meta tiġi provokat. Eh, ma jina diskussjoni taf kif t-muraw, għas-semmi t-il-kelma provokazzjoni. Jinti ġili ċertu għaffajti fis social media? Isek ti provo kan aqra bijom. Ismani, social media l-lum daqs qabel, fi sens. Qabel kontu zaħafni ktar. L-lum għadinix, l-lum kważi kważi t li 95% tal-post ti għaj jek mux iżjed, u ma koll akademic, ta' natura akademika, ġifiri, naf, papers li nikteb, kontribuzzjonijiet akademiċi li nikteb, publikazzjonijiet, u ma dawk jgħal-linkjata mal l tiegħi, U tal-natura akademika mill-politika l-ura ħafna, l-lum, ħafna ħafna, u għacċezzjonalment illi nikteb, ġivri biex nikteb xi ta' natura politika, vera li xi inħoss li li kunem ħtieġa, għalmenu fil-sapienza tija, jkun jidri li f'dak il-moment partikolari kunem ħtieġa li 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 l-intervjeni. Fil-fat fil-aspet politiku zammejt bis program wieħed televizif, analizi tal-ġurnali li ħafna drabi kun fuq affarijiet ġenerali u kollu. Però fuq politika ġifieri 90% ikun politiku fuq il-television tal-Istat. Però lanqas biss nerġa' nirriproduċi fuq il-mezzi soċjali dak l-inkunet. Ġifieri litteralment kif li l-programm noqtlu. Għala, għala, għala din il bicċata tax-xogħol, ġifieri

Min sezzjoni ċertu sezzjonijiet li kellhom. Gina kola lil naf, hekk sew kont ninduna meta meta n'ha kill bit. Ej eh, jiena kont nkun provokat mod kostanti minn ċertu sezzjonijiet Ma x jekk huwa anke ta' ċertu yaş... kredenza politika li ja, anke għaxertu li... għal ċertu żmienu jkun hemm attakki fuq hekk. Però kif dawn waqt tista' tgħid illum waqfu kompletament, allura m'hinix provokat u allura ma niktiebx. Ġveri dikwira. Raeta... U kienu reazzjoni għal dak li kienet jingħatfu hekk. U tine ti site jista' jkun liġi kultant kont aggressiv. U jekk xi darba kont aggressiv nitlob skuża minn hawn. Imma wieħed jifhem Robert il għal x inti għanejlek, issa jena ma nafx jena forsi għaxek mamul. Inti jem mod illi jenu għint għetni diskutu jenna f'applikazzjoni applikazzjoni ta' bini jena għetni jtem mek mandu xinbena mm. u għetni għandu jimbena. Unni diskutu, unni nargumentaw, Imma mbagħad meta tidħol il-persuna personali. Imma mbagħad jiena kont nar il dawk ir reazzjoni tija kienu qed reazzjoni għal affarijiet personali tiegħek anke kienu affarijiet tal-ħajja personali. Però apparti nisman jiena għalih ħadd m'għandu Però Però mbagħad fl-aħħar. Però apparti dan kollu ġifri jiena llum nifhem il-relazzjoni tiegħi mal-partiti politiċi inkluż għafjek nistax nkun politiku. Kompli, il-PN, għafna l-lum għal-PN u mandiġ għalix nħot nitħol fidwell li mal-PN, għanzi, għanzi, għandi relazzjoni tajba mens l-lum. għal-ċezmi ma kienieċ. U għallura dikkienet reazzjoni ta' epoka partikolari, pero l-lum. over, u dak ħajja l bidlu l U jena marriċ nitfall il-ġvijan sħiħ ta' fil-del, mela men dizar. U l-esperienzi tal-ħajja, aħna nikbru u aħna dim nipaw nikbru, dim nipaw nitalmu. Aħna ma li raġuna? raġuna. Muxek, muxek, ma ħatma jkollu raġun dejjem. Muxek, jina għalek il-politika partidġana, d Xil politika partidġana ħafna nis, sfortunatamente, għaw għataw nis illi jahzbu L-parti tagħhom għandu raġun f'kollox, meta qatt ma jista' jkollu raġun f'kollox. F'ħafna xi kultant bdil mentali. inti l-gvern tajjeb kollox l f'kollox, kollox, jew bil-kontra l oppozizjoni tajba fkollox u-gvern ħażin kollox, impossibbli. U xi kultant, tkun il ix tesserat ma ebda partit politiku fil labor Parti għatma ma kont tesserat, fil pien kont tesserat, però fu li way back f'xi 2012. Em ma tlab li tiġim waqfa, xa minn jitlob li tġim waqfa. Pero jenon, ma jenon, nifem, nifem li partit politiku għandu dritt li minna ħalli li minn ma jħallix. Eh, pero, pero, realtà għalmenu kif narajien, minn l-ottika li narajien, ija li jek tkun affiljat ma partit politiku, donnu ta' għamil dnub, jek kinti ta' raf fl-avversarju. Dik xaħġa li jena ma' Naqbel ħafna għax għaxina laqqas għatma fimta u jina laqqas nistani fimma ġifiri. Ma għatma fimta. jiri... Jena niħu gost, kik tipper nħosni. Mela, mela, kiberu n-kem tri ta' unni. Jena fliper, sabi ġili nisman l Borċ, politiku tal pn Rajtu dan l-axarit jitkellem, ma nafx xie intervista f-socials. ew beda jitkellem apertament fuq affarijiet tajbin li għamlu l-iskontu, għamlu esponenti tal-gvern. U naħseb dik id-dekredibilità. U jiena meta inti taraf xinu tajjeb f'dak illi daqatajn għandu jkun l-avversarju tiegħek, meta inti tara f'tajjeb anki ta' dak il-persuna, jiena naħseb dik xi li tkabrek. Però din hija xi ħaġa li jinvera toġobni bħal ma toġob lilek. U jnvera però jisu jkun ċertu momenti fejn ikun hemm xi politiċi li bdew jagħmluha, Mbafdaq għahda t-tri xaħġa u meta toqrop l-elezzjoni, nerġaw bil dita ta' qabel u mean, Għaj min, uċertu għaffarijiet, eja nejdu għom kifin Robert, titkun, titkun imbeċilli biex ma' ta' għara li dik saret tajjeb jew dik saret xazin. Mux għafja li t Ekku, pero Hemm ċertu jaxsa. Mċertu u ma' straight forward li u ma' tajbin. Mċertu għaffarijiet uħra li meta' jsiru jisiru xzina u ma' Fl-opinjoni t-tri. Ifjenti kull ma' t-tri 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 t t tejtiwa għandkom raġun, għed t għuna, għed t-tajruna xemme kamilna, u għahda għazina, jissa intenzjonata, u mux intenzjonata, kun għati, u zbal, l-differenza pero. Il-benefizzjonata. Għalli xekja xaħġa li l lezzitu taħħajja u mux floku. Veru, relevanti kiex intenzjonata jew jow miex intenzjonata, pero meta persuna mandux l-intenzjoni. Differenti. Mux ovvja, mux ovvja. Fis-sens,

ma jieħu għost juhu li fl-axar mill-axar d-dana laffar jt-sreduru kontrati għaw, mxċovja. Jitlef il-popolarità, jispicċa fil-mfizjoni tal media Aw xie politiku li juhu għost Jew nkella kella jkunem politiċi illi li decizjoniet u li muxħajn kieġfu. Jkunem mugħal. Mek jkunem partja tal-medja. Mek tamilak l tal-medja. Mek tamilak il tal-medja. Mek tamilak l-problema li naħseb jien, kif naħseb il-medja tal-partiti, specialment fejtru ħabariet u programmi politiċi, għax il-medja tal-partiti mumiex ħabariet u programmi politiċi, biss anka fuq il-medja tal-partiti kunem affarijiet oħra li mandu xaqs politika jkunu tajbin ħafna. F'dak il-lat, naħseb jien polarizzati biex i polarizzawin nisma Ejva, ta' għax inti, ejja nejdu inti Fuq niet news, għatt xi ħaġa tajba li jagħmel gvern fuq il-waan news għat tagħmel xi ħaġa lib'jà. Però ħana ngħidlek, nkluż dan l-istazzjon. Jiena jiena ma nara xejn ħażil jkollu aġenda, ġifini. Anke dan l-istazzjoni l-aġenda hiwa' l-aġenda? L-aġenda naħseb jiena n-nies in-nies speċjemm ta nutrop elezzjoni, ħum il-elezzjoni li kien nafti t-xhir tal-Parlament Ewropa u tal-Kunsill Lokali. Kif tiġi elezzjoni n-nies qishom iridu hekk jisna gwerra ġo tal-pajjiż. Jiena dik iddejjaqni. Jina għandik id Għax għalija, l-gwerra titkun l-argumenti. Miex il-gwerra. Iva li xikultant. L-libni id-dem taraħi xikultant. Għu għam il-parti tijaw dak maliħu, għarret tifem. Għalli il-players li fl-ħarm l-ħar din jġildu għal-premju individuali taħħom. Jirrikorru għal-medzi li mux neċessarjament. huma umma dawk li jena minti forse t-naraw medoni, umma medzi li fajna kunu zjat effettiv. Anke il-politiċi, il-politiċi kultant narom illi the easy way out is to target the hardcore. Allura, min feħġi bil voti Allura, em, emma monta politiċi li optjaw għal easy way out, ma jobtjaw xa għalwej loħra li kunu ktar moderati taf kif? Jina ġast pala pala danu ma numri dokumentati jina għamilt iktar minn 11 l-sena pala sindku ta', ta lokal u kon norraċ ma partit politiku U kelli numri tajbin, ġifiri jtnejt, kelli numri tajbin, għalix dan jajdu l-om dokumenti mux jien. U konna naf li għandi parti sostanzjali ta' voti ġejjien mill-naħal l U il-raġuni i għalix jiena kont nitratta sew l-naħal U kont namela fil-miftuħ, issa kont namela fil-miftuħ. Tudi the il-li xikultant. La kritika. Naqra kritika interna. Ma jena għegħen. Jena xortan nifem li liktar politiċi minna ma itħlu f-kontroversija. Il-li kellom suċess f-termini ta' numri f'dan dan il-pajis. U ma dawk il-politiċi li n i-perpetuaw narrativa ta' ħna l-kolfim kien. fakrek di, għabel imorru biex l kanzunetta. U deti tati numri ta' ta' kem dik is-sistemi tajba, Met inti kont sintku ta' siġġiw, jien kont viċi tal garguru Aħna konna t rappreżentaw dak da' il-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista darba minnhom fl-elezzjoni tal-Kunsill Lokali għalat kaxkira fenomenali. U l-unika żewġ irħu la il-voti kienu l garguru u siġġiwi. Niftakar. And that's tollu. The style. Iva, iva. Ma kena u koll il-Mario Gawċi il verità kelli kelli relazzjoni tajba ħafna mal mal laboristi wa sigurit maruf dan illi perok mish haħġa li kul xat jina laħse billi nis fil-verita fil-fonta ma jirudu ġġlid sbaċħa għamens fil-level lokali in nis ma jirudu Anka għanka fuq nazjonali Ġiliet muġġġiliet ta' għalix n namel dal-program politiku. Ġiliet ma' jfissirx li jek l-oppozizjoni għanda xammali jemxie ħagġa, jow skandli, xaħġa ma' t-għorġu, u t-kittitikax il u katar diskussjoni u kina dawkitej. Jinaħseb diktar politiċi li għawdu gravitas. Mizzoċnaħt. U ma' dawk il-politiċi li zommu ton li huwa raġonevoli. Nifim, nikelle minnom għaw jina nazel jien il-ministiden jina ma li, bħalli. Jina kalli il-Clifton Grima, l-Ivan Castillo, il-Jo Gilio, l-Elisin Zerafa Civelli, il-Melkin Pola Giusgalia li jinvassallu l-ħagġi tal-Rabat, taf kien. Għalli kollox. Li juma kolla politiċi li jina narom bħala moderati. U l-verita sagrosanta li jekk naraw minnuma l-MPs taż żewx naħat. Il-maġoranza stravaganti u ma kolla nis. Eżatt. Reasonable. Muxek. Muxek naturalment u ma li li għaddu l-kritika taħħom, pero ma l-du U d-dana japplika għal-azzoċinħat, għalli għalli nkun ċar. U għalli xaħġa, naħseb għalli għalli naħdmu għalli għalli Jiena jekk naħseb u jiena għalhekk meta nisidden il-politiċi f'dal programm nipprova noħroġ is-sabiħ tal-karatturu tagħhom. Mhux il-politiċi l-kulħadd. għal żewġ partiti l-kbar. Mhinix qed nikkumenta fuq forzi oħrajn, mhux qed ngħidli m'hemmx lok għal forzi oħrajn, però meta dwar il-partit il-kbar, il-funzjonarji tagħhom huma bajend l l nies illi illi tista' tiddiskuti magħhom. Għalmenu jina għak nħoss l-lum. Jina naqbel mija. Għalmenu jina għak nħoss. Naqbel ħafna mija. Kamar nisimaw għanzunet toħra, nkomlu nitkelmu fuq ħafna affarijiet. Il-ħin nitira u Robert, il-ħin nitira. Tkun law għaddi, jiprezenta Mark Azzopardi. Koplu nitkelmu ma' Robert Muzumeċi, għan nitkelmu fuq affarijiet naqqa differenti. Mbatt għallin l-ura fuq il-politika għara. intijek. Para pala persuna issa, il-lum wara daqs daw esperienzi li kellek fil-politika, fil professjonali, kif tħares li like il-ħajja jek kenti? Jek kenti t li li l n nifsek, inti pala Robert Muzumieċi, għali x-teċ, għali x-teċ, il-ħajja għalik, xitfisser t-fister il-ħajja għalik? Diffiċli. K'ħ'ġinaħna li din domanda u possibilment kieku ksibtu għal inqasina kapaċi nwieġbek. Jina namel dawk l illi li għamel fil fit-testut morali tiegħek fil-limiti tal-moralità tiegħu x'inha namel li kull bniedem għandu l-moralità tiegħu. Nipprova namel dak li kieku impogġi li l-naħal-ohra, niprofa namlu b'talli mot li dak li kumma ma timpat b'mod ħażin għal minnu kif nifemmin, safejn nista, u safejn dajem ikun possibli. Dejjem fissa piensa għalix, meta t-nitkellem jien, dajem il-perspettiva tijaj, dajem il-perspettiva tijaj, dajem il-perspettiva tijaj, dajem inħoss li persuna tiddeja jekk jajruħ. Jina, mux s-sirna jgħar li l-ħattijħor. Għivri, s-sallum veru nemmnu fil-freedom of speech, u donnu l-freedom of speech, xadnia donnu għu li t-istatijt kollox, u t-offendi l-dak li kun, kważi kważi li t-irridu l-dak li kun, l-lum jgħar s-saret sagra.

Għandi il-freedom of speech, un-istan n-reddu kolak. Imma l-problema, mux meta. Għandi xandi n-reddu kolak. Jena ma naqbilx li li xaħat jirreddu kolak li xaħat qatt. Tajjeb. Pero, il-freedom of speech, mi jiex laqqas il-li entitat il-lok l-nis li u profili folot, su jgħamlu il-freedom of speech bil-prof. Taf, kif dikija l-problema tal-freedom of speech? Għax jena ekket li l-ek, ġo għatta responsabil tajjeb. Ma għasat imma għasat Jena t-imma. Imma għasat na salsem. Jena l-ek xaħat. l attakki jisiru b moħbi u jkun għan. Da' mar, mbaħt. Eżat. Imma il-fat li jena, eja nido, warrab fil-ġemp daq daq dak, dak il-sċenarju. Anki situazzjoni fejn jena li il freedom of speech nista' neċa ħagġa. Ista' t-vinta. Ma d le, li t-vinta. Aw, mi jivvinta u kollim. U għacenzurabli, imma li jena neċa ħaġa li tkun vera. Peruna fil-li minn vera, jena serin dejek, serin u ma' ma' li Għifiri, xie għadan nem fl-axar. Ma jkun il-limit tal-freedom of speech fl-opinjoni tija. Musa jien, u ġifiri il-notions għan barra, li għali kważi manna lebda limitu għal-freedom of speech. Jina, mux jek najdu jien, tejdu l-kostituzjoni tana, sakemm kemmem xi ħaġa li jata interes pubbliku jew ta' sigurta, jew ta' ordni pubblika. Naturalment li tiddegrada li l-xaħat, ma' jimmizġ dak it territorju għallora tista' tiddegrada degrada li l-xaħat. Pero, minn li jinti tista' U għallura legalment, u jħed musajaddi mill-lebda proċeduri. Jina x-sern x-sodisfazzjon nemm li jena nejt li jenti verament, forsi s-sekum li jenti kantant xazin. Jiena x-siggwadan serni hub li noqt u Nesprimi l-opinjoni dwar xaħat u jt-nprofa n-ridikolla għonajt li jgħu kantant xazin. L-iktar kustjoni ta' karattru u ta' etika. Il-freedom of speech, bħal kull ħagġa fil-ħajja, inti għandu jkollok l-etika tijak personali, l-mod kif iġi pruħek personali. Allura l-limit al ta' xjoħroċ minnħal ek. Allora biex l-etika tijak. Biex un... il pozizjon il-mistoqsijat biex n-prova ma namel xej şey illi naħseb li b'dak li ser namel uh, ser inda lil l-dak li kun. Sa fejnu għapossibli, għalix jek karta tal-eżami, u b'dak li qed nara qudiemi. Hemm lebda mod li dak li jaddi, jgħaddi naf li se ma' però ma nistax nagħmel mod ieħor. Jifrina nagħmel differenza fejn inti verament ma tistax tagħmel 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 mod ieħor. Però mill-manda l-oħra jekk inti ser taġixxi b'mod li taf li dak laġir ser jimpatta fuq terzi. Eħ, ġast biex li għaliex inti liberu li tista taġi b'dak il-mod, jekk naf, jakina li minn qabel. Illi laġirti għajwis, jina semmet l il freedom of expression tista tkun xaġa oħra, da. L-sad d l-dak li jkun, jina jina ma' namelix. Għanki il-mistoqsirit li t li berra ment mod-differenti u b-stil-differenti u forsi dak li ħanħosmi għahjar, ma jek dak li sernejt naf li ser n-wagġa l-ġħat, jow. Menti, ins-san. Ser n ma namilix. Emma skont skont xitkun, għax per esempio jek kantant li ma joġobniġ, un semmi kantant. Ojivan. Da' ma fijaxie ħazina, għax inti jtkun kantant. Palma jena prezentatur fuq il radju Naf il-li Naf Mux għan il-kulħat Inti tista l Liktar 99.9% ġorda jikun Ma xisser billi li Mux il-kas xserni ni billi li Inti ma tuħġob nix Ma jinn li Inti ma tuħġob nix Ma jinn ma għalija, Għax jinn għala fuq xiena publika Ma la jek jina nista nejt isma Robert Muzumeċ Mta jikun għati diskut fuq il-politika Ma jinn uħġob nix Bda għasek ma għuġ Jek ħadd xħatfu, jisaqsini, Robert Muzumieċ, mta' jikunat, tafkejn? Jien, reżilienti. Għivri, jiena, tant jienat, u tant jiena d li għazbisna natika. Simma, ma' mux kullħat rabbadik il-reżilienti. Mux kullħat, ma' jinn naħseb, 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 ma' jinn ma' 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 li għanna ħafna nis, problema fi soċieta li għanna ħafna nis, li l-lomu mux rezilienti pal-maħna Ma tkun reżiljenti, taħseb inti għaliex Mhux biex Le? mhux biex tkun għax tkun espost, le, inti, biex biex minn ċertu li li jagħmlu biex Inti żgur li meta qlajt biex u attakki anke fuq biex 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 Lie, ma ħadx pjaċi, ħadd ma jew pjaċi. Imment ħajja tit tagħmel distinzjoni wkoll. Speċjalment jekk ħadħorġ fix-xena pubblika. Illum sfortunatament konna nies li joħorġu fix-xena pubblika. Jafu li fix-xena pubblika, speċjalment jekk inti ħadd per pereżempju fil-politika, Għax il-politika ja hot hot potato. Ovvja laħad għala ċertu għattak. Pero li għetni għali. Marċin kun jilin l-ambarazzur il-dak li kun. Sakke msa fejnu għu għapossibli. Din jina bħalik, nasib jina niprofa li ma nimbarazzur laħat imma jina mbat. Jek xaħat tisaq si Kif ikanta Robert Muzumeċi, joġ, bok nejn li kle. Ma nistaw jinu Robert Muzumeċi, jinu Robert Muzumeċi, nistaw nkunu l-gbar hbib. Forse l-eżempju tal-kantant muix li ktar idoni ju. Imma l-lumaw kantanti Robert illi għax inti jitolbuk l-opinjoni tijak jien jek jieġi kantant u d-dimi, par li diska. U jien id-deċidi li mandu ix. U meta jisaq suka ma daqqejti xin, għan bat jirrit il-verita, nejdilom il-verita, jgħax ma toġobni. U daw jihdu għalijom. Però jazistu, na I mean, naħseb naqblu. il jazistu, ta' taċ li jek u jħed lura l-ura. Aħjar. Ikun aħjar. Specialment fi pubblika. publika. Għaxħal tru għedni t-kjelmijinu għun t-tningu għafim. Imman ki, anki fil-fil l-interazzjoniet privati, ġifri n t jekk u għedju għod paslura biex għali xxija fil-l-anki bġazd zaħir jistal l-dakli kun jimpatta fuq b'mod mod sfavorevoli. Fuq dik naqbel mija. Ma ma tagħmiliex, għalmenu dak dik xi ħaġa li nipprova jgħid. Dik hija dik li ngħidu bil-Malti l-empatija l-qalb tajba. l-empatija l tajba mal-proxmu mi biss li hemm xi ħadd li għandu bżonn xi ħaġa tajti. Lo kultant irridu nibdew mill-irsien l-ewwel mhux mill-maffarijiet materjali. Munki la ġiru. Xafna drabi l-irsien jew il-kidba jew xi ħaġa jew xi ħaġa simili huma li weġġgħu li weġġgħu n-nies illum għandna social media ħafna nies l-argument. Ġivrina niftakar xi sentejn ilu sentej, jew tlieta. Kont fuq podcast tlieta naħseb. U l-prezentatur, speċjali minn t-jax t-prova ta' komoda u t ma' kulħat jista' jkun. Pero il-bazi, jek n il-bazi ta' il-fundament ta' dan il-ħsib, jew ta' dan il-komportament, huwa għal verament verra n li nurta li l-li t-taflikun. issa nifli. ċirkostanzi fejn inti bil forsa t-urta. Eġifiri, l-esempju ta' karta ta' eżami fejn jena literalment bla' taħt l-bda ċirkostanzi ma' nista' dak li kun nad biex nifli. Jemmen kellan kunet n-ddefendi il ċaħat naf' oġġazzjonant l-inkollu, u li bil-argumenti t-jaj, minna senta permess. U kiko ma konċem jien, persu għasli dakil permess kan jibqa Vice versa. Viri li jinti, jen ankonet dara l-applikant, il-kas kun borderline u nġib argumenti bizzejiet fejn min se li id ma jistax ma jiddeċiva. U għallu raħan tal rritalli minnet joġezzjona. Ġivri, prodik dik fil-professjoni l-ħin kollu, specialment, specialment fejn tilbes il-kappel ta' avukat, naħseb dinja mistoqsija li kont ta' il-ġoġilio inti. U argumentajt il-għaw. Il-ġoġilio kont saqsejtu. Inti argumentajt inti kriminal. Jek dat tkun tafliħati. U naħseb taktar vera risposta

fil-liġi amministrativa, ġifri l-planning, fart li għandhom ma' l-planning u ma' ma' l taħt il-liġi amministrativa, għalix? il liġi amministrativa ja dik il-liġi li t-regola id deċizjonijiet li jihdu l-aġenziji u l-lenti u l-korpi amministrativi li jaqaw taħt il-gvern, jew taħt l-ezekutif, palmu huma l-autoritajiet tal-binu Kostruzzjoni, il planning authority, U mizzi bil-ju autoritajiet Għammur nizimaw kanzunet toħra, daħ tijaj, għambib tijaj u daw. Ma ġaw Rosko, Kevin Paul u Midnight disa ħajba ħafna, ħarġed din s-sena jisima n-sejma old story. Vera ta' għajbin daw li ta' flimkin. Un bazin komplet kelmu ma' Robert. Tkun la' Mark Azzopardi. Ġo Rosko, Kevin Paul u Midnight, emmek smajni u ftit għaber, sejma old story, kanzunet ta' vera Tajba, għajba, lokali, Wahda minn laqwa għat din s-sena, Robert, inti, semmajn ħafna kbir il-bis li t-il-bis per għonti mis Iva, iva. Jena għandi l-lum tfajla għandha għanda jitin. Miftakarati t-wili. Għanda Mikela, u kalla jrit f-Oktober tibda l-Universita. ċħat Liġi. Bdiet l-Universita. ħatibda f'Oktober. Insomma, x'ewwel ġimgħa. L-ewwel ġimgħa tkun fresh. F'Oktober first year law liġi. Liġi, jiġri influenza aj Ma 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 nistax ngħid illi ma influenza jtix. avukat, perit ukoll. Jien naħseb il-ġenituri. Om it-tifla perit, Naturalment l-lura kienet... Minna l-matritħat influenzo għom t-fajl, xumma jera uliz... Għumma jikun għom maqbuda fil-lifestyle t-iħak. T-t-fajman l-lura, l-influenza muxa xċibagħatom n-ti morru jilħu għek, jilħu ma l-influenza jem tkun. Iva. Iħva. Imaġi na jinkik t-fajl,

għalmenu parzialment għabel ma ta' zelle level sunu intermedie tal li ġemmek tkunet tiħu Aċi ftit il-bibbien għala il-bibbien Għaddet min l-levels Naħseb li marret tajjeb U għat liġi ġifiri Nishti tkun kun iżjiet F-sens Matanita kanita Sottolina, akkanita ġifri ktar propensa biex tkun tafxinu jiġri fil-pajis, anke mill-aspet politiku, raġuni għovja, għalix fl-ewel sena namlu suġġetti bħal-mumma liġi konstituzzjonali li trid trittifem kif jħadden parlament, trittifem il-funzjoni tal-prezident, trittifem il-funzjoni tal-gvern, trittifem il-funzjoni tal-rati, kunċetti bħal-mumma rule of law, saltna dritt il-separazzjoni tal-poter u għallura għaj importanti li illi tara u tifem il-makkinarju l-operat politiku l-apparat politiku ta' pajizna kif jahdem għalli xie għambat l-liġi konstituzjonali li tiftaħ il-bibin għall-liġi kriminali, l-liġi amministrativi, l-liġi kummerċali, kull liġi uħra li għanna li għanna fil pajiz Irritnejt u għal-kem ma kienieċ saftiti l kienet id ħafna biex fil-lingwa maltija, pero pari li kontinti għaw segwietu, kienet li t-segwi Newsbook. Nir-ingrazzju u l dirigenti ta' Newsbook għalix bħala parti, bħala parti konna biex nejt nitkellem aħna, konna nsebwa tajba ħafna biex jiva, biex tista tassimil għal-ġrajiet kurrenti u naħseb li għanki l-Malti ta' dik il-port, ta' dik il website u għamalti ma' nafx minn ma' nafx minn jossiba. Għanna tim, tim ta' l-ġurnalisti. Pero għarrit najt li n-rekomanda. Ġifiri biex waslet. U għaw jħed minn iktar portris bil-Malti, ma' nafx jekkux l-għalli għu t-tien, iktar portris bil-Malti li għaraw news. Għarrit najt kont għal-kemm l-linja editoriali mux bil-fors dajem naqbel, maħħa. Pero bħala bħala l-Malti wa għatajb għafna u konna nuzawa bħala biex almenu nirrikonċili dak li tiġri fl aħbarijiet pero anki l-Malti kif jinkiteb. Il-Malti kif jinkiteb u kont nistudġeri kienet kienet tirrikorri għal għal dik il-websajt partikolari, fost biex taqra l-Malti u naturalment. ġiet l-Malti problema na għattik bers for t-tratament. t l-Malti, probabli. tan nis li għattitlu minn barra l-pajis. Nistan Problema. Ja problema li jankat nah? fal-Maltin jtji preferi jizobu iktar l-Inglis. U dik jali gbar problema li janna. Naturalment fil-kors tal iġi mbatt Ingliż inglis biss. Uh -huh. Aha. Min niprofa naddi xie kommenti u anki partim Lightning... l-leċestija jisakam ma kollix studenti barranin niprofa ninfilza diskors bil-Malti. U raġuni li fil-Ligi inti għandek jina nemmen ħafna li l-student biex kun student tajjeb u eventualment avukat tajjeb irrit jara xiet kun għattajt il-case law ġivir il-sentenzi tal-qrati il-sentenzi tal-qrati malti u ma bil-malti u jimman immaġinax tu bifir issa dinja ħaġa tijej li mmur il-qorti unar avokat argumenta bil ingliż ta fimni il-dibattit tana kolla ġivir il-qorti bil-malti si muxek muxek kiena niddefendi uddim il-planning authority bil-malti niddefendi għazil tijen il-noti tijaj jankif li pjanar fejn tista t kulħadd kluħat bl bil-Inglis, jina u bil-Malti. U il-Planning Authority. U il-Tribunal tal-Planning Authority, il-lum il-Planning s-saret tamlom bil-Malti, minn snin nilu l-lawn, jina jillin bil-Malti ferm qabel, id-deċizjon tat tribunal tkun bil-Malti u Jekk ser n tal-Planning Authority u il-orti, ser jiġi id u l-argumenti ħajkunu un... bil-Malti. Għallura il-Malti huwa kruċjali. Imma stranament fil-kors tal-liġi anke jekk għandi studenti tista' kollha jifmu il-Malti. Ehm, Il-fakultà tesiġil l-lectures il isiru bl-Ingliż. Jiena nerġa'. Strambadi. Narajn. Jiena ovvjament irid nobd l-ordnijiet li għandi, però ma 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 n-dedika l-emmu law waqt li nkun nitkellem xillek xezzam l partikolari. Nuzal malti, għalli xie kser sentenza jena kontra l-pass down notes, fissens sens li ma jkollokx pass down notes, għaxin kellu koll Ġili, li inti, second year jinti fil-first year, second year ħabib ti jaddi l-ek kollox fuq Dropbox. Ma mem Imma l-veritaj illi l-studio. you enhance Il-moment li t-tamil il-reċerka u r reċerka ħafna mil-reċerka tal-fil-kasta liġi, t-insta propju fil-kejslo, fil-sentenza. Fil-kazistika. il-kazijiet lokali u il-liġi aħna nistudjaw il-liġi maltija, part nistudjaw il-liġi tal-iju, pero jekk għan nistudjaw il-liġi amministrativi għal-liġi maltija. Maltija. Jekk il-liġi ċevili għal-liġi maltija, il-liġi kriminali għal-liġi maltija, il-kostituzjoni għadik Maltija. Inti Enti sentenzju ma bil malti Għan komplu għodi tal università Aftakar xħatejta, xil-ħin għan kun għetjafas naqqa bħal-issa, għamur għal-kanzunet toħra, għan batin komplu ma' Robert Muzumieċi. B'għamwana. Tskudna għu għaddi. Mark għadzufardi. Komplu il-programm tkulla għu għaddi, l Robert Muzumieċi kont kont għan fuq l università Għan ti l-Studenti l università tal liġi Għinna l-lem l-Ligi Amministrativa, għan tal-Planingot tal-Ligi. Kont għettej li fuq di tal liġi li meta jmurru biex fitxu sentenzji u ma' bil-Malti. U jina l-ħedġi Ġifri, jina appart il-li jisimaw li li, appart il-li jina nallem il-textbooks tija, ġifri, metta nallem soġġet, il-lum soġġet li nallem kollha jem textbook taħħom. Ktibtom Yes, ma textbook li ktibtom jien, u tajtu propju għal dak għal-ġifri. Nimmaġinak xi darba niġi l-lecture Għax nimmaġinak hekk, nimmaġinak l-lecture jiena meta kont fil klassi issa ġieli xorta mmur ma' tfal, ġieli jkun hemm teachers niqsi noqniħu klassi jien u hekk, kont nikkonsidra Robert illi l-lezzjoni tiegħi ma' tfal kienu jkun ishom programm ta' television. Anke jien U jiena nimmaġinak hekk li. Anke jien fil-fatt. Dik teatru, dik innaqa' affarijiet differenti taf Il-fatt li għandi ħafna studenti, kważi mitejn student fil-liġa amministrativa diktejn, għax inti għandek mizibilju ta' nis u għed. Dek teatru, l-Universita' u ma' teatri għafna U literalment, jivan, għamlu għamlu jisu program ta' bla-karti xejn, naturalment jina nafxie ktibt fil ktib għaj, nir-referi għom għal bħala l-ewel, bħala l-key text, pero jimbat jinnħagġiġom biex jamplifikaw, jintensifikaw, il-reċerka u xafram il-reċerka tinsab propju fil-kazistika ġifiri fil-sentenz rati d-għana u jekkallu na matkunx tafċertu klim li ġi għadoperat fil-orti fil-rati d-bati d-bati ġifiri jena tant naqna ġifiri jena il-ħobetija jgħal li naqra sentenzi, n u narkivja. U dikija realta li inti jena nara li xikultanti konna ċertu studenti gbar, per esempio, studenti tal-Universita, li kun għasit jistudjaw għal-ċertu professjoniet, pero jkunu maqtu għajm il realta totali. U dik emmek konġej, u għalek nħedġiġom ħafna li jaqraw il- Ma tistax kum maqtuħum il-realta. Nħedġiġom li jaqraw il-portals, il-news portals, nħedġiġom, jina, xina, Robert, għax għan katfall l-iskola fil-odiġu, u jgħidu l rajtom l-ħambarijiet mister ma' ta' dik online xġara rajtu dak il-video fuq TikTok, kem kienem mal-temp li nisqalli, għan inti bil-forst t-sieg, ma għan kam pora fil-orti. Pero, pero namilaġ, ġviri jena nipretendi, forse nipretendi z illi meta jtnam l liġi amministrativa, li għab, il il liġi kif jopera l-ezekutif, ma t l-ezekutif u għafi. Jopera l-pajis. Jopera l-gvern naturalment fil-qafas tal-kostituzzjoni tal-kostituzzjoni tagħna. Jena Jiena nippretendi li dawna jkunu jafu x'kienet l-aħħar kritika tal-kap tal-Oppożizzjoni fil-konfront tal-Ministru, jew inkellek il-Prim Ministru jkun għamel xi dikjarazzjoni tajjeb. Xinu ma li għalmenu jek ser niddiskutu daw ramifikazzjoni, jietu natu għam kontest. Jiena ma nistax nifem, kif il student li għetistudja l-avokat, u ma jkunx illi fuq dak il-kas,

mir riċerka mbatu, eh? Ġi, riċerka aħna flist. Pa' la statistika malta, fil riċerka jew wieħed mill iktar pajjiżi li ma nagħmlux riċerka. Imma jaħsol l din sitwazzjoni li tant għandek kodda. Ġifier għandek it-teżijiet kollha online. Jiena ma taħriġ bl-idea li tfal it-tablets ġol iskejjel. Xi l-idea kienet proprju li jkun iktar riċerka. il inti meta tmur fil-klassi. Serqu lek il-partiti politiċi bażikament. Tax kienet pubblikaj Mi publika kienet, ġifiri, seta ħada minn rrit. kienet fi blog tal-Vice President tal-Microsoft Anthony nisalċito, li għal Vice President tal-Microsoft tal-Amerika, da kien għamil intervista fi blog tijaw, kien jismu Heroes in Education, u l-axħar mistoqsija għalli xtiċċi tara fl-iskel malti, għet li nixċi. l tfal fl-iskel kon non template, mux biex jgħoddi labu il-ping pong, emma biex inti, l tfal jek l-għada il-lezzjoni fuq il-Belt Valletta, Etfall ta' idilom, morru għamlu ricerka fuq il-Belt Valletta, u tfal l-informazzjoni tu għall xurxin. bat battenti titħol bis fejn ħalle u barra. Sabħalla l għanna t-tur. Jina, l-listi ti kont l bħali, ġifiri ħattifimni zguru perswas anki l-dokliet jarra, għanna l-dokliet jisimawna. Jina, li namelu l-laħan biex nadwek fil-ktib, ktib li nkun kriptu jien. Zat, ta' idilom għaraw l-ktib l Perum, appuntu ġivri dak li namel u kollox barra dak li jem miktuf fil-ktib, ġivri fil-sens, fis sens Li jien n nipprova niprofa n diskussjoni. Ndoħlo diskussjoni, ġivri li namel u illi nidentifika studenti u t-nejn un tal-ħomon stage. Xidrabi dak li kun rilottanti u kol. اللي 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 ma dik problema oħra, Robert. Ma ma ta. bat. Ħanejlek. U nprovna nagħmel tip ta' QA session. Ti ma ta u fil-qorti u tibżat titla' fuq pal. M'xek. M'xek. nagħmel speech ta' speċi ta' QA session biex l opinjoni tiegħu. Um, uh, Il-kors tal-li għaf bemm maruf li għandek um, student li kunu politik li ċarġi koll kol. U koll U għavidenti. ċaħġa li li jkunu politiki li charged, nħedġiġom li jers u jabvicinaw l-partiti politiċi, għal dawn għara fl ħar mill kemm kem marriċ nistama ma xipreġu li l-kors tal-liġi l-wizjet minn korsiet uħrajn, pero U għastat ta' fatt li ħafna mill-politiċi u ma' avukati u jgħidqani. Fortunatament ngħid jien. Ma ngħidx hekk. X'ija ħaġa naturali għax l il-leġislatur naħseb għax ġob eżi biex tista' tkun fil-Parlament. Naħseb. Ejek naħseb: Ħax naħseb li fil-Parlament għandu jkunem hemm ta' taħli. Jelej jina. Anzi dal-Parlament għandna għanis minniex kontra ikun hemm xelta u jkun li jkun hemm MPs, MPs ġejjin minn setturi differenti, fl-aħħar mill-aħħar huma nies li jiddeċiedu u hija l-kelma tan-nies. Jien naħseb li d-darba fil-parlament improvjajna f'ti. Ma tejn ta' li l fat li għandek politicians li politiċens politicians li kunu l-leg avokat u koltejn. U raġuni li inti minna nerġanajt, muxet nitfaxi esklusivi. Jow, jow, marxin stamalitist. Imma li kollok inti 360 degrees ta' ramifikazzjoniet legali meta tippromulga liġi dikatejn. Dika, dikatejn, dika dika allura u dika għatajb li kull grupp parlamentari e kollu fiħ numru ta' avukati li staw jigwidaw f'dawk laffariet, imma ma nistawx nipqaw għahna. fl snin studenti, jina għandi, studenti membri parlamentari, kelli xie erba u ħamsa, ġifiri u tinduna, ġifiri uh, li dak li kunu talmu ikunu għedin japplikaw kif diskors parlamentari. U fl-ħar minn l-ħar, jina dem nibqa nemmen il-lezzjoni fil-kastija, il Ja jgħal iktar ħaġa li jgħal tajba, ħagġa tajba dawk l studenti mbaħt, meta jgħal għal l-ezami, ma jistudjaw over the normal, over the jina Jgħal u l-studenti jitkelmu miħaj. U

Jisom jibqa u jċassaw li xieġifiri. Jien għal-PowerPoint ma jmin. Ma nuzax, ma nuzax. Għen, ikoll l-klipti għaj jinżommu għoddimi u imma niftħu biex nejt ismaw, biex l-istudenti nejt l-ismaw, il l-lekċer li mistal ġemaddi, l u li taraw section 8, 9, 10 u għan it-kelmu per-reżempju fuq il-raġuna volezza, jgħan kalla fuq il il-prinċipi tal-ġustizja naturali, jemen kalla fuq l-artiklu 116 tal-Kostituzzjoni. Araw, għabel il-mod kif n-għam fil-fema għom li Il-kodba kif n-iktubu għum li tijom dik il-nistradom naf l għal udjenza tiegħi, ġivri l-udjenza tiegħi mi jiex għenni kħaxu l-lider mu għastudenti, kalla avukat pratikanti. Il-li n nżommu bil-kidba. Uh, Pero mbaħt niprova li fil-lecture per se, u inti ħata dak li għetnajt, għalix inti għallim, u għallura tista ta' minn fejġej, minn fejġej, li inżom il-diskussjoni ħajja b'tali mot li ċertament niddiskutu l-prinċipi biss, ma letteralment niddiskutu l-prinċipi, u ud... imbad id-dettall u kif dawk il-prinċipi set applikom, set laħħamom, set jom kontest, ta' kan bat nistenna għal fil-level terzjarju, illi illi il-kodba, il-kazistika, il academic papers, il-YouTube, il-lum, għandek il-YouTube, li dejjem nistudġar li il-portals, u dak li naqraw fil-portals, jittiħad mod superficiali, ġifir il-portals li dinamek biex ituk real time information dwar xinu jiġri, però għandek ta' għafem. Id-dinja l-bibja. L-dinja akademika mbaħt, għanzi, trid tkun tkun kritiku biex tarek dak li smajt, rajt, tamlu xtijak jowle. Għammur u għal-kanzunet toħra, mbaħt laħar zewġ biex t-żar, eġi vi, biex imparlaw, fa' maħna. Tkun għaddi, jiprezenta Mark Azzopardi. Avenue Sky, miks smajna eternita, tibżali t iġieħ tibza l mewt Ismani, jena t-nikbaru kol. ma neċ li t-nibza li n iġieħ għalix ma m-ver Illi. Illi għet t Illi ma l-fat li ta' għamela ma l-studenti jizom għzajr, xina l-fat li na' għamela ma t-fall jizom mu għzajr. Pero, kol, Pero niprofa murġim kull jum barra l-ħat. Immur fiktar ħiniet strambi, immur fġim partikolari li li huwa 24-7, u għallu reġil immur finiet strambi fej ma jkunem ħat, kważi, kważi ma jkunem ħat. U Kemm li għaz zomni, zomni Kem ta' għamillik differenza? u? inti il-ġim tart, tart, pali. Bdejt tart ħienan kont għamil s għatma kont, perum bat kont xie 25 kilo zjet mill-jien. U għamil s-snin 25 kilo zjet mill-jien, l-lum, għajt għat 76. Kjem t-ħosso għahjarim ma b-training Ma għamuxi training li għamlek 76 no. L-le, li ikredi

Kinem xħi smajta fuq xi radio italjana, se, uh -huh. kino jtikku għota u l-DJs. jew jew dimensi għale suħuna, xħi bħajt

Għatera, għalek u għatera għapja. Għaxin namel sija blarroċ u l-għrab. Għafdik sija l-ħin kollu namela fuq il-. Mija vera, training u għaxħaġ li jgħi. Fuq sija namela fuq il-. Fosso kizar. Namela kompletament fuq il-mod. Any kind of training, jina dimni id-dru minn nis, liktar beneficju, u għarrejt forsi fizikament tibda t-terraħjar u damma il-moħ jgħu beneficju. Dik sija namela fuq il-mobile, u bat n nis, jgħi disma. Rajtek, tal ġimmu ma kellimtek xiex kont fuq il-mobile u għaw minn kważi kważi għu li ma kellimtu, xu verament, xkiku xaħt li nafu, paċet li għan kellimu. Namel sija naqra l-blogs, għan Twitter. X, s-sadak X. Aħna għan Twitter, ma ta' zmin, LinkedIn. Iġi ma tibżax li t-iċiħ. Isma, s sadni nimmuċa t-inħos, s s

U saqsi dik il-mistoqsija biex nara li inti, għavol li inti gbar minni, ma kemmem memx ħafna zmin bejnietna, jek inti, jek kiex li istess bizzati, jenin għamżan nxieħla lix, ma nipqa nkux nistan nipqa għamil la fajt ma nipqa għamil la fajt jena. għamil Ġifri, pero, fħajti, jek tejt jisma, l l li t-preferi, dejjem fl l-inkun fija. Menti pa' Inti naħseb li tixi kem tixi maħat il-tira. Illa li xina ne jidilom me tani il-tira mmu. Possibilment. Me tani għafin mmu. Possibilment. Ma' na' naqxbni il-tira. li ġilin kun jenna fi kolli argument akademiku, per esempio, ma' xaħat li kun avukat. U l-komportament tijaw kun joġobni xkun matur, jow matura, l-argumenti kunu razzjonali, jiter li jisegwi, wal dawk ma nisli li nammira għandja ħafna ħina l-jom. Għombat, l-klim speċi fuq l-eta, u tindur li eta għandu per esempio 27-28, l il-distrit. Ġi vridana, għem, kważi, kważi nof skemandi jien. U għem tibda tinduna li. Eħe, eħe, eħe. Ma fil-verita naħseb il-moħkollax. U l-ġisem u koll. Ma l-moħħu l-moħħu. Jistakun. Ġviri għara nis li jumużar minni. Eħe, jinn għara nis li jumużar minni, kem fil-ġisem u kem fil-moħħ, u mkbar minni. Fis-sens, xiexjaħ minni, mux mkbar xiexjaħ. E u mux kontesta d-era biz, ta' mux ftermi. Kollo, xo. Kif ftermi li kif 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 tara l-ħajja. Kif til-bess, fil Il-mod kif kif. Enti til Min emme kadek ma xieħġan kal hairstyle u għanka sa. Xaddu mua għalis. U li sa mux ħaj għalik l-għu għalik sa. Pero ħanajġek li ġara li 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 ironikament ma ta' kelli 20s u 30s kien xar id jider xafni zjef xafif. Ma jimbattu għaxartum, battu għaxartum. Ma bako għabbe dajja. Jekki kusman, kiku jibda. Le, ma jimbattu. Jina u li bizbal propja. Ta' xar. U kol meta għaxar u li bizba, xorta kienet jinżel, ġifiri, ma kelli xirra ta' Bob Marley, ma xorta kienet jinżel. U għadak għabdi li kem xirra, li kem xirra, li kem kollu. Fil-fat fil-Covid kontin nnaxru kollu, għandi xiftet retratti u ma niddeja li kun ċari Bla, bla, bla Li ma nimmaġinani xbis bxarri twil. Ma l-ħar kanzunetta, u batna l-program, fa' u maħna. Mark Basanna fl-ħar ta' tkun lawaddi għallum, Robert, l-ħar mistoqsija di fil-qosor ħafna di tkun. Naf li għem mistoqsija ħafna għanzi kważi retorika l-mistoqsija, ma nisċiq namel, li għax għandi kurzita. Em xaħġa, xinti għara kem għamil ta' farid, jinn kollu għaddi, xaħġa wahda li għadek ma' għamil vera t-iċċiq ta' għamil. Nisċiq niktab iżjad kodba, ġivri sal-lumina ktibt fuq il-websajt tal università għandi għizjet minn 150. fuq xoħlu Publication. Għadek ma ktibx ktib fuq ek. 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 Għadek ma naħsibx li li għandi. Naħseb għandi kaf naħseb biċ taqsa. Għandi ħafna, le. U naħsibx kultant inti. U kiku, u kiku, u ma niddej, u ġili ġit nifmoħi, ma niddej li nikteb dawn il-kodba li inti u nishtra ħafna minnom, dawn li s jennaf li kunu jennaf body language per esempio għandi ktib ma nafx oċra blu jow nkella the art of learning jow nkella jinnaf etnikwotom dawn jow nkella ktib li jinnif moħi making things work jow atomic bomb dawn u ma kodba li u ma kunu bija u miljoni Mandi lebda aspirazzjoni, taf dak il-sens, Pero kunu kodba meċċeja li l-autur jirradika l-esperienzi tijaw. U jittik tips kif inti għandek t-approach ħajja per eżempju, tip li jena ħat 25 sena ilu, jgħja itri rule, rull, ġifiri. li dak li inti t-istat fi fit-let minuti, ma tamlux sija uħre u l-għada, jinnaf, jekk inti bat li messaċ, xo nistan għajd l-għak ok, ]あزa. jina fija d-disadvantage s-taxħad, ma jina kuna raġu. Għalli xinti kun muħħok kun għaddej. Pero lum l pubblikazzjonijiet t-tija ju kolla ta' portata akademika, kifat lek, inkluz il-grej literature, fil mux dawk li ju ma published b-mod formali bla ISBN, ma inkluz il grey literature għandi z minn 150 publikazzjoni, publikazzjoni formali bla ISBN għandi t-tlieta naħseb li issa għaddej fuq il raba u l ħames waħda b'mod kontemporanju, ċe b'mod konkurent, konkurent, għandi għandi publication fuq azzjoni nejdu la vendikatorja Xaġa ta' ċivili komplikata. Ija lesta, esta ija l-esta, pero etnerġana, etnerġana ra' forsi naddija l-publisher ziktar tard dan il-xar u għandi u pubblikazzjoni publikazzjoni l-esta dwar, dwar il-ġit il ġittal tal f-Malta. u kol rritner ġana raftit, inħabba namel xie peer reviewing taħħa u nadja l-publishers. Daku mażawċ publikazzjoni. Għandi ktib li mandu xaqsam xejn ma' l-publikazzjoni li ta' inti Dawa n ta' autur tal-jana, xnafafna li topet tal-jana, pero mullu maqlub bil-Malti, laġana nipromuovu il kodba Maltin u kol dan il-programmu ta' Andrea Camilleri, il-forma tal-ilma tal-ispettur Montalbano, ta' jieb ġifiri, rinne xilna il-mix, Italia, Malta, għabdu għagħu mbatt ninsandi u l-ekxin toħraġ. U wissa għet niftakar, Robert. Għarraħ zgur, il-programm bija li meta tħalta u l-ewel mistiden ti' jifsena u kważi, l-qas biss sofrejt lek kafe tal-mistija. Mis ninisti qas sofrejt l kafe, Robert Bozomeġi. Robert, grazzi ħafna tal-mistija. Grazzi ħafna, Mark. Nawguralek ħafna affarijiet. U mux għaxuċċek, naħseb dinna program li jena bdejt nsegwi fuq l-Spotify. Ħafna jsegwi fuq Spotify. Però l-lum nsegwi fuq YouTube. Nirħu udjenzi differenti bil-mistija. L-ħat fil-ħodu, meta kun il-ġrarament, għax il-ħat niprofa ma' mmuġġim l ġurnata. Meta nkun l-ħat fil-ħodu, niprofa Anke mir-TV. Mir-radio. Maddak u għassabihu, dak u għassabih tal-Studio Stana ta' RTK, illi bil-mod kif aħna unik s sana l-Studio Stana. Tista ma taqbilix ma l-linja editoriali, per retinti ilkom, iġivirankom bħala bħala diskussjoni, naħseb l-intom tom jek mux laqwa laqwa stazzjon. Ina mandileb da l-linja editoriali. Għandkom programmi piuttost kontroversjali, però il tista ma taqbilix ma l-linja editoriali Għet rridi rrugun, għaxin juma programmi tajbi. L-linja d-dizorjal tijaj ma' l-kazzo da' sekka t-tefem. Grazzi, grazzi, għamil, grazzi li tutta sport tal-mub tal-puma, d-remologika, Jonathan Sbarber, n-axar tal-li għaxar li xari, xing man kuċi t-inkun fuq zero, d-dajem. T-tefem, kull-jumejn. Għaxum bħagġek t-dirarum. Nauguralek għafna. Grazzi li l-ek ma' kunauguralek. U iktar minn kollox nauguralek palma nauguralek kum studenti, għafna saħħa, u nauguralek għafna serenità il mestidna tiju n-izkolla n-il-taqa Grazzi l-kommissjoni t-tana n-il-taqa u t jħor il-ġimad diħla. Komplu segw għarti k-jwana u tri. Mark Azzopardi.